B'investiment ta' aktar minn 5 miljun euro ġiet inawgurata dar Pinto, dar l-anzjani fil-qalba ta' Ħal-Qormi li se tilqa' l-ewwel anzjani f'Jannar li ġej. Id-dar għandha 148 sodda mifruxa fuq 5 sulari. Il-kmamar kollha huma mamra b'apparat mediku li jiżgura kura ta' kwalità u ta' dinjità lill-anzjani, kif saħa id-direttur tad-dar Andrew De Battista II. Ma rridx li jkolli stazzjon wieħed fejn is-servizzi joħorġu minn hemmhekk, imma xtaqt li kull solar jiġi replikat għal ġiex. L-ewwel net biex in-nies li qed jaħdmu ikun qed jaħdmu iktar komdu u inqas ġiri, u t-tieni net ir-response time ikun l-inqas possibbli. Dan l-investiment qawwi mis-settur privat jinkludi apparat tal-ola livell biex iżid l-aċċessibilità għall-anzjani u l-ħsieb imur lil minn hekk. Waħda mill-affarijiet li għandna wkoll hija fixed oxygen pipeline fejn kull sodda hija mamra bl-ossiġnu biex dawk li huma dipendenti fuq l-ossiġnu ikunu komdi fis-sodda tagħhom mingħajr bżonn ta' ċilindri li jiġru fil-kmamar. Id-dar fiha żewġ kmamar tal-ikel arjużi u imdawlin li jħeġġu lill-anzjani joħorġu mill-kmamar tagħhom u jintegraw ma' residenti l-oħra. Sar ftehim biex l-ingredjenti fl-ikel ikunu konformi mal-linji gwida tad-Dipartiment tal-Anzjani. Sar ukoll ftehim ma' numru ta' tobba u spiżeriji fl-iskema tal-Gvern tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek biex ikunu disponibbli f'kull ħin tal-ġurnata. Kull solar għandhom ukoll kċina mamra b'kollox biex dawk li jkunu indipendenti jistgħu jagħmlu l-affarijiet tagħhom ta' kuljum u anke l-qrabathom meta jiġu jistgħu jagħmlu kafè u jħossuhom iktar f'ambjent ta' dar. Fl-inaugurazzjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat irrefera l-messaġġ ta' din id-dar li huwa committed to care u qal kif dan imur pari passu mal-prinċipju tal-Gvern, dak li djar tal-anzjani jkunu djar fil-komunità li jixprunaw l-inklużjoni. Fakkar fi żieda fil-budget għall-anzjani u kif is-sena d-dieħla 92,000 anzjan u anzjana se jieħdu żieda fil-pensjoni tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.